L-instabilità fil-Lvant Nofsani u l-possibilità ta' pressjoni migratorja ġdida kienu fost il-punti ewlenin diskussi waqt laqgħa f'Ruma bejn il-Ministri responsabbli mill-immigrazzjoni ta' Malta, l-Italja, Ċipru u l-Greċja. Il-laqgħa saret fuq inizjattiva imħabbra mill-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni waqt summit li sar f'Ċipru aktar kmieni din is-sena. Dan bilan li l-erba' pajjiżi fosthom Malta ifasslu pożizzjoni aktar koordinata dwar il-migrazzjoni fil-Mediterran. Il-Ministri qablu li jissaħħu l-investigazzjonijiet kontra n-netwerks ta' traffikar tal-bnedmin b'enfasi fuq aktar skambju ta' informazzjoni u kooperazzjoni bejn l-awtoritajiet. Fost il-prioritajiet identifikati kien hemm ukoll il-ġlieda kontra l-abbuż mis-sistema tal-ażil, aktar appoġġ għal programmi ta' ritorn volontarju assistit u tisħiħ tal-kontrolli fuq il-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea. Matul il-laqgħa tqajjem ukoll it-tħassib tal-Ministri dwar il-preżenza ta' xi organizzazzjonijiet mhux governattivi f'ċerti żoni marittimi. Sostnew li din tista' tħeġġeġ aktar tluq irregolari minn pajjiżi fl-Afrika ta' fuq. Bħala pass konkret, l-erba' pajjiżi qablu li jistabbilixxu netwerk ta' punti ta' kuntatt nazzjonali biex jiffaċilitaw komunikazzjoni u koordinazzjoni aktar maġla f'każ ta' emerġenzi migratorji.